Tlesta l-proġett ta' konservazzjoni u restawr ta' 8 pitturi fuq il-ġebla tal-Kopla tal-Bażilika Minuri ta' Sant'Elena f'Birkirkara. Dan il-proġett sar b'investiment ta' 162,000 euro li 80% minnhom kienu kofinanzjati minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Il-proġett ġie inawgurat il-ħadd filgħodu mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Preżenti kien hemm ukoll is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjożesi ta' Malta Michael Paceros u l-prepostu Monsinjur Paul Vella. Ix-xogħol ta' restawr fuq il-pitturi tal-artist Taljan Virginio Monti sar wara studju tekniku dettaljat. Dwar dan tkellmet ma' Net News Valentina Lupo, direttriċi tal-kumpanija Atelier del Restauro. Il-proġett beda f'Awwissu tal-2019 fejn tella scaffolding l-għoli tal-Kopla u għoli mhux ħażin hemm kważi 55 piet hemmhekk. Fejn imbagħad stajna nikdokumentaw l-ħsara li kien hemm ħsara kbira illi ġiet minn 3 fatturi. L-ewwel fattur kien it-teknika tal-manifattura tal-pittura li sibna li kien hemm xi materjali li mhumiex kompatibbli mal-ġebla Maltija. It-tieni fattur hija d-deteriorazzjoni minħabba infiltrazzjoni ta' ilma illi kien ilha għaddejja kważi minn meta ftit wara li spiċċat il-pittura u baqgħet għaddejja anke sa żminijiet 80 fejn mbagħad issewwiet il-Kopla u iktar fi żmien issa riċenti f'dawn l-aħħar 10 snin fejn kien hemm problemi li dan l-ilma daħal u li ġara ġie akkumulat ammont ta' melħ fejn dan il-melħ kważi beda jobżoq u jimbotta l-pittura l barra. Waqt l-inawgurazzjoni ta' dan ir-restawr l-Isqof Joseph Gallia Kurmi qal li l-Knisja f'Malta għandha l-impenn kostanti li tħares il-patrimonju artistiku u reliġjuż li hu tant sabiħ. Jiena naħseb illi dejjem okkażjoni sabiħa hawnhekk illum għandna restawr ta' dawn il-pitturi sbieħ tal-Kopla li kellhom bżonn restawr kbir u issa nistgħu ngawduhom u nagħmlu dan kull lokalità fejn ikun hemm dan ir-restawr nagħmluh kemm il għaliex irridu aħna inkomplu nożżu dak li rċevejna minn ta' qabilna u nożżuh bħala patrimonju tas-sew sabiħ. Ukoll biex dan ngħadduh il-ġenerazzjonijiet ta' warajna bħala patrimonju li għandhom japprezzawh u li jgħinhom ukoll fil-ħajja. U għalhekk kemm meta nħarsu lura meta nħarsu quddiem naraw kemm importanti li aħna nieħdu ħsieb u nħarsu il-patrimonju li għandna. Fid-diskors tiegħu Michael Paceros qal li minn barra l-pitturi tal-Kopla sar ukoll restawr fuq il-lanterna, il-parti fejn hemm it-twieqi tal-Kopla. Huwa ringrazzja lill-Atelier del Restauro, EMCS u lil Mark Sankona tal-kontribuzzjoni esperta tagħhom. Il-pitturi tal-Kopla tal-Bażilika Minuri ta' Sant'Elena li saru bejn l-1906 u l-1910 huma l-ewwel xogħol ta' Virginio Monti f'Malta. Il-pitturi juru trionf tas-salib imqaddes fil-ġudizzju universali u xeni differenti mill-ħajja ta' Santa Elena u bina l-Imperatur Kostantinu l-Kbir.